Fl-MFCC f'Taqali qed jerġa' jittella l-Festival Nazzjonali tal-Ktieb li huwa l-akbar ċelebrazzjoni tal-ktieb fil-kalendarju kulturali Malti. Magħrufa ma' bosta bħala l-Fira tal-Ktieb kull sena dan il-festival jilqa' fih eluf ta' Maltin u għawġin ta' etajiet differenti li beħġarhom iżuruh sabiħ taħt saqaf wieħed jaraw xem fis-suq f'dik li hija letteratura u proża fil-ktieb Malti. Fil-fatt madwar 50 eżabitur jagħtu sehemhom f'dan il-festival li saħansitra joffri wkoll diversi opportunitajiet għal professjonisti fl-industrija sabiex jiltaqgħu jsaħħu jew joħolqu relazzjonijiet ġodda. Din is-sena kull tifel u tifla tal-primarja u s-sekondarja li jattendu l-Festival Nazzjonali tal-Ktieb huma eliġibbli għal voucher ta' 20 euro li jista' jissarraf mingħand l-eżabituri kollha tal-Festival tal-Ktieb. Minn fuq l-istent tas-sensiela kotba soċjalisti l-SKS ħadna kumment lil Joe Borg dwar l-edizzjoni tal-Festival Nazzjonali tal-Ktieb ta' din is-sena. Għal kull sena l-SKS qegħdin fil-Fira tal-Ktieb, din is-sena minna Diplomat by Destiny hija autobiografi ta' George Saliba, ambaxxatur, 25 sena ambaxxatur jgħix barra minn Malta minn 1980 sa 25 sena wara meta l-ewwel Foreign Minister li kien jaħdem miegħu George Saliba kien Mintoff, għax Mintoff kien Prim Ministru u Foreign Minister. Mbagħad għandna ħafna kotba oħrajn, għandna 201 kotba tal-SKS u ngħid li qed ikollna rispons enormi mill-pubbliku u dak huwa s-sodisfazzjon tal-SKS. Laqatna l-ammont kbir ta' tfal li kienu qed jimirħu qalb il-kotba. Doreen Bordzamit li hija deputat librar fih dan il-Malta Libraries qaltilna llum il-ġurnata żdiedu ħafna dawk li jfittxu l-ktieb bil-Malti. Is-self ta' kotba mill-libreriji huwa tajjeb, nixtiequ li ovvjament dejjem inżidu. Aħna m'għandniex biss il-kotba fiżiċi m'għandna wkoll elettroniċi, jiġifieri t-tnejn li huma il-fiżiċi għadu l-aktar popolari u l-aktar kotba popolari huma l-kotba fittizji, sew mal-adulti u sew mat-tfal, imma stil dejjem qed inżidu sena wara sena.